Ir-riħ fil-Gżejjer Maltin il-ħamis tqawwa aktar u laħaq qawwa ta' forza 8 bit-temperaturi jinżlu taħt l-20 grada l-ewwel darba dan ix-xahar. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħareġ twissija li l-riħ qawwi mill-Grieg it-Tramuntana ser ikun qawwi f'xi waqtiet fuq il-Gżejjer Maltin. Twissija valida sal-ħamis fil-11 ta' filgħaxija. Uħud injoraw twissija simili ħarġet il-Pulizija kmien il-ħamis, partikolarment indirizzata għas-sewwieqa sabiex jevitaw iż-żona magħrufa bħala l-fossa fil-Belt Valletta, hekk kif xorta kien baqa' karozzi pparkjati għal mewġ kbir li tela sa triq il-lanċa. Fiż-żjara li għamilna tul il-kosta tal-Belt Valletta, innutajna l-ispettaklu tal-mewġ kbir li offra l-baħar qawwi ġej mill-faċċata għal ġol port ta' Marsamċet u l-Port il-Kbir. Bosta jkunu l-Maltin u l-Barranin li jammiraw dan l-ispettaklu u ġibdu diversi ritratti. Rapporti oħra li daħlulna qalu li s-sitwazzjoni f'Marsa Scala, ix-Xemxija u l-Port ta' San Ġiljan kienet saħansitra għar bil-baħar jibla l-ar tul il-kosta u jħalli ħafna ħmiġ fit-toroq bil-kurrent. Għalkemm ir-riħ se jbatti xi ftit, ir-riħ se jibqa' qawwi din id-darba mill-Majjistar u t-Tramuntana sa tmiem il-ġimgħa li ġejja.